Il-Kunsilli Lokali ta' Ħalsafi, il-Qala u San Pawl il-Baħar huma t-tlet lokalitajiet li għall-ewwel darba se jkollhom tmexxija Laburista. Il-lokalità minn dawn it-tlieta fejn il-Partit Laburista kiseb l-ikbar appoġġ kienet San Pawl il-Baħar. Din il-lokalità se jkollha issa bħala sindku persuna li għal numru ta' snin kien diġà sindku ta' lokalità oħra fin-naħa t'isfel tal-pajjiż. Jiena dejjem kelli tama illi dak li il-Partit Laburista kien qed injiedi bħala programm kien jindirizza wkoll il-bżonnijiet tal-komunità. Bżonnijiet illi joltu l-diversità, l-biodiversità tan nies għandek saffi differenti, għandek it-tfal, għandek iż-żgħażagħ, għandek anzjani. F'San Pawl il-Baħar il-Partit Laburista akkwista 53.4% tal-voti, 9.1% iktar mill-Partit Nazzjonalista. L-iktar lokalità li kellha l-ikbar distak bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista kienet il-lokalità ta' Ħalsafi. Fil-fatt f'Ħalsafi il-Partit Laburista akkwista 53% fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista akkwista 43.1%. Ma' One News, is-sindku l-ġdid tkellem dwar ħidmet il-Kunsill fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. It-tim żagħżugħ ħajjagħmel id-differenza f'Ħalsafi diġà offra l-ħidma tiegħu u naħseb li l-ħidma tiegħu ħatamel differenza kbira f'Ħalsafi. F'Għawdex il-Partit Laburista ingħata għall-ewwel darba ir-responsabbiltà ta' tmexxija tal-lokalità tal-Qala. Sindku żagħżugħ il-Perit Clint Camilleri. Sodisfatt, ħafna sodisfatt immens li il-poplu tal-Qala afdani bdejn il-karga importanti għal tagħna. Żgur li ser ikun kunsill li jaħdem għal kulħadd għal ġid ta' kulħadd. Fil-Qala l-Partit Laburista akkwista 50.3% tal-voti, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista akkwista 49.7% tal-voti.